Għalkemm kien hemm titjib fl-ekonomija domestika, ir-rapport jindika li għas-sena li ninsabu fiha il-kundizzjonijiet tal-istabilità finanzjarja baqgħu ta' sfida. Isemmi l-aktar setturi bħal tal-kostruzzjoni u l-beħ ta' proprjetà u jgħid li dawn komplew jiddajfu bil-biżgħi li dan l-andament negattiv jinxteret ma' setturi oħra importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Riski u diffijiet oħra identifikati fir-rapport jinkludu żieda possibbli fir-rati tal-imax, l-effetti ta' taqlib politiku fit-tul fl-Afrika ta' fuq u fil-Lvant Nofsani u possibilità ta' telf fil-valur minħabba l-kriżi ta' bħalissa fid-dejn statali. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali iwissi li d-dejn pubbliku għandu jiġi kontrollat. Jidher li s-settur bankarju jiflaħ għal taqlib fil-kundizzjonijiet ekonomiċi, madankollu l-banek huma mitluba jirrevedu l-politika tagħhom fir-rigward ta' tqassim tal-profitti jew billi jsiru ħruġ ta' isħma ġodda ħalli jkollhom biex jilqgħu f'każ ta' riski.